Għadħata sabiħa tiegħi. Isa, dak kollu tagħmiltu. Wejja baħri. Maltarti iżur il-provi ta' Fit-Tlieta, dram kontemporanju tal-ġimgħa l-kbira bi produzzjoni u direzzjoni ta' Joseph Gallia u Carlos Farrugia u kitba ta' Lon Kirkop li se jittella fi spazju kreattiv. Il-karattru tiegħi f'din il-produzzjoni li ġib li sem ta' Fit-Tlieta ta' wara nofsinhar fit-3 PM huwa ta' missier li ikollu tifla. U naraw l-andament ta' din it-tifla edha tikber minn tkun baby sa meta issir teenager. U hemmhekk għandek l-esperjenzi li jkollu missier f'din il-familja, l-intoppi li jinqalaw, iż-żminijiet ta' pjaċir, iż-żminijiet sbieħ, iż-żminijiet inqas sbieħ, speċjalment meta għandek din it-tifla adolescenti li trid tibda toħroġ. Xiex ser timattib tal-linja? Laqqas. Mek mhux ser twassalni. Jiena mhux se waslek imma int Busejna. Għaliex fa? Taf kemm li għadlek bija l-ikla tal-lejla. Mhux vera. Jasra taf li kellna l-ikla. X'nagħmlu għadha l-oħra, mhux bejnietna, għassi ser nistimmu l-President. Taf li ma nistgħux nagħmlu għadha l-oħra. Le ma nafx. Għandek missier ta' familja illi qiegħed jipprepara għall-aħħar ikla il-ħamis fil-għaxija. U forsi din hija waħda minn dawk l-elementi li jfakruna fl-aħħar jiem ta' Kristu. Għandek dan il-missier qed jipprepara din l-ikla għall-familja tiegħu, għall-partner jew il-mara tiegħu u t-tifla tiegħu, il għaliex l-għada fit-tlieta ta' war l-ofsinhar ukoll għandek rabta ta' tlieta ta' war l-ofsinhar il-ġimgħa war l-ofsinhar fit-tlieta li miet Kristu kien imsalla fuq is-salib u miet. Din il-familja tkun ħasseħ sitwazzjoni li wieħed imbagħad meta jara x-xogħol ikun jaf x'inhi lejl aħħar tal-play, allura din il-ikla hija bħala preparazzjoni għal dak li jkun ser iseħħ l-għada. Tejra l-bintek. Ej, sis, li nħoss ħadet li l-iktar ħaġa importanti għalija. Tifhem lilek u ma tistax tiġħdu dax taf li veru. Importa ma nitkellmux iktar fuq għad il-ħaġa. L-2015 kemm inna nippreżentaw dawn ix-xogħlijiet dejjem ikonna l-isfida illi nippruvaw nagħmlu xogħol teatrali ta' livell kemm jista' jkun tajjeb. Imma li wieħed jisteraħ f'dawn iż-żminijiet. Allura dejjem ikollu temi jew elementi illi jorbtu ma' żmien tal-ġimgħa mqazza. Din is-sena ħanidbedu ftit imma xorta għandha elementi u temi illi jorbtu mal-passjoni. Xwara kollox il-passjoni x'in il-passjoni hija uġieħ, dbatija u dak li se nippreżentaw ukoll fil-ġrajja tagħna din is-sena. Ngħidlek ma ngħidulix kollox u nżommu secret bejnietna. Ma ngħidx il-verità mhux nibda inkun dak. Alla sew mela tantu tiegħek ma narawx YouTube u nibqgħu npenġu. Anzi, ħanqod impenġi miegħek jien ħanħu kalera. Il-cast jinkludi lil Carlos Farrugia li wkoll huwa l-producer ta' f'dan ix-xogħol, lil Kristjana Qasa, u mbagħad għandna żewġ atturi li ser ikunu ġodda fil-qasam teatrali u anke fit-teatru ta' spazju kreattiv. Nħobbu nagħmlu din it-taħlita bi atturi stabbiliti oħrajn li jkunu ġodda. Għandna lill-żgħira li ċkejkna t-tifla Kriżaja Attart u għandna lil Rihanna Stivala. Il-mużika tindaq live ukoll mill-violinista Lucas Garcia Conrad u l-kitba ta' din il-plejja ta' Lon Kirkop. Jasra kemm tiddejjaqni meta tirreaġixxi. Ħasseb wara jien, sir ittellifni ħarġu minn sħabi biex niġi din l-ikla stupida bejnietkom. Żgur li toġob din int għamilta. Jista' kemm sabiħa. Żgur. Mela. Meta nkellima bil-kemm tħares lija. Id-dati l-ewwel rappreżentazzjoni hija fil-31 ta' Marzu, ġurnata tad-Doluri fit-8 ta' filgħaxija, tibqa' sejra sa Sibt Lajt, it-8 ta' April. Ikonna rappreżentazzjoni l-ġimgħa kbira filgħodu, fl-10 ta' filgħodu, u għad ikun tliet rappreżentazzjonijiet oħra anke fost il-ġimgħa. U għal iktar informazzjoni jekk jitlu fis-sit uffiċjali ta' Spazju Kreattiv, ġifieri Spazju Kreattiv u Facebook, ġifieri page ta' Spazju Kreattiv Facebook jew fit-3 ta' wara nofsinhar fit-3 PM ħajkollhom l-informazzjoni kollha. Jay,